L-arkivju ta' Richard Ellis huwa prattikament xi ħaġa unika f'Malta imma anke fuq il-panorama Ewropea u Mondjali fejn huwa arkivju ta' fotografija li mhux biss għandna negattivi taħriġ kollha li kien ġibed dan l-artist imma għandna anke l-equipment kollu li kien juża, ir-reġistri, il-korrispondenza. Allura l-fatt li għandek mhux biss ir-ritratti li kien jieħu imma anke l-materjal kollu li kien abbinat ma' l-industrija tagħmel minnu bħala arkivju xi ħaġa unika li ftita bħala fid-dinja. Mija u 50 sena ta' storja, ritratti ta' Malta u Għawdex kif ftit minnha esperjenzaw. Wirja ġewwa spazju kreattiv se twasslilna diversi ritratti li jiddokumentaw l-istorja ta' pajjiżna mill-attività navali fil-port il-kbir san-nisġa tal-ħajja urbana. L-arkivju fih madwar 40,000 ħġieġa, 40,000 negattiva ta' ħġieġ. Dan prattikament kull waħda trid tinħareġ mill-kaxxa protettiva tagħha, tinġimgħet kamera apparat apposta biex kemm jista' jkun id-dettall kollu li hemm fih ġiġa negattiva jiġi miġbrut u jista' jiġi f'forma diġitali, imbagħad ovvjament dak ir-ritratt trid jiġi proċessat biex naslu għar-ritratt li qed jiġu eżibiti f'din l-eżibizzjoni. Huwa proċess li jieħu żmien, ovvjament biex inti ġibed 40,000 negattiv huwa proċess li ħajjuha ammont ta' xhur u snin. Biss bil-mod il-mod qegħdin noqorbu li kemm jista' jkun dan l-arkivju kollu jkun nistgħu niġbduh u b'hekk ikun iktar aċċessibbli għal kull min ikun irid jarah. Richard Ellis imwieled Londra, kien wieħed minn 12 tfal ta' 10 snin dar l-Ewropa maċ-ċirku. Kienu Pariġi u tagħmlu l-fotografija waqt il-vjaġġi tagħhom matul l-Ewropa sabu ruhom Messina u inqala l-inkwiet imħabba l-unifikazzjoni tal-Italja u biex jħarbu l-inkwiet spiċċaw Malta. L-idea kienet li jiġu Malta jibqgħu għal ċertu żmien sakemm jikkalmaw l-affarijiet. Wara ċertu żmien iddeċidew jibqgħu Malta permanentament, iż-żewġ Maltija eventwalment u fetaħ negozju tal-fotografija fin 1871. Huwa importanti immens nemmen li il-negattivi mhux biss ta' Richard Ellis imma anke ta' artisti oħrajn li s'issalhom f'Malta. Dan il-materjal sakemm għadu fuq ħġieġa ġokkaxxa moħbija, dan il-materjal ma jista' jappreċzah ħadd. Biss jekk aħna rridu nixxielna dak il-materjal kollu li hemm ta' darġu punt stajt mistur f'dan il-kaxxi u fl-arkivi. Jirni xillu nħorġu hemmek biex il-poplu Malti jkun jista' jgawdih. Jiena nemmen li hemm patrimonju enormi ta' materjal li s'issa doqgħod mader li huwa importanti mess li jiġi preservat għax qed jurina Malta kif kienet, ħafna użanzi li jintilfu, ħafna deritt ta' Malta li jintilfu. U jien nemmen li dan kollu dal-materjal enormi għax hemm qed nitkellmu monti enormi għandu jifforma l-bażi biex tiġi formata kollezzjoni nazzjonali tal-fotografija Maltija. Ta' ċertu punt nistgħu ngħidu li Richard Ellis kien artist uniku. Kien jifhem teknikament ħafna kif ħaddem il-kameras li hija importanti biex tkun fotografu. Kien bniedem kreattiv immens li kien jiġbed minn vapur sa mara qed tiżewweġ sa grupp ta' 200 persuna. U t-tielet ħaġa kien ukoll business minded, allura kien jaf kif għandu jmexxi l-business tiegħu tal-fotografija biex jaqla' profit u dejjem qed ikompli avvanza fis-settur tiegħu. Dawk it-tlet affarijiet li kienu f'persuna waħda jagħmel minn Richard Ellis bniedem uniku. Hija għafsa ta' qalb li nar dan il-materjal kollu u barra ta' Richard Ellis hemm ħafna iktar materjal hemm barra. Jiġu li qed jintilef mill-pajjiż għax jinbih barra mill-pajjiż jew anke hawn ħafna nies li jgħidulek ma jimpurtanix minnu uritu jiġi meqrut jew jiġi maħruq jew mormi. Li hija ħasra enormi għax dan il-materjal huwa patrimonju imprezzabbli għall-pajjiż li fl-opinjoni tiegħi għandu jiġi preservat u jkun aċċessibbli għall-pubbliku kollu.